Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Tony Vella kif ukoll il-familjari tal-familja Cardona. Illum ukoll din it-tieni ħadd tar-Randan. Ir-Randan huwa żmien ukoll li jistedinna ma nħarsux lejn anfusna imma lejn xulxejn, lejn ħutna, partikolarment lejn dawk li qegħdin jitolbuna l-għajnuna. U għalhekk f'dan il-ħadd f'Malta Għawdex qed issir il-ġabra għall-obolo ta' San Pietru, jiġifieri għal karità għall-uffiċċju tal-karità tal-Papa. Il-flus kollha li jinġabru mid-djoċesijiet kollha jindbatu f'dan l-uffiċċju minn fejn imbagħad il-Papa iqassam saħansitra għandu saċerdot illum anzi isqof kardinal fejn lilu stess jibatu joffri il-karità lill-bnedmin kollha fid-dinja kollha fejn hemm il-faqar. Dan l-aħħar rajna wkoll dan ir-rappreżentant tiegħu saħansitra anke ntbagħat fl-Art Imqazza fejn hija għaddejja l-gwerra biex ikun anke qrib dawn il-popli. U għalhekk inħeġġiġkom biex hekk mal-offerta tagħna tkun vera offerta ħierġa mill-qalb u mhux sempliċement miż-żejjed tiegħi biex ta' parsi inkun tajt xi ħaġa. Jew dak li nagħmlu nagħtuh sens li jkun imgeżwer b'imħabba. 1000 euro mitfuha hemm biex neħles ma tiswa xejn quddiem 1 euro mogħti verament bil-qalb. Il-mulej ma jarax il-kwantità imma jara dak li toffri il-qalb. Ħatkun għalhekk l-offerta tagħna ħirġa mill-qalb tagħna. Ħatkun għalhekk anke din il-laqgħa tagħna miegħu effett u turija tal-imħabba tagħna lejh. Jew għalhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Inti l-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtu mulej ħniena Kristu Ġesu li ġejt fostna biex tkeċċi id-dlamijiet tagħna. Kristu ħniena. Mulej inti lejna u l-paċi ta' dawk li jilqgħuk. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti tridna nisimgħu lill-ibnek il-għażiż. Itmana bl-ikel tal-kelma tiegħek u għamel li nsaffu l-għajnejn ta' ruħna ħalli nitennew bid-dera tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ma jkollokx allat oħra għajri. La tagħmilx għalik surit minn quxa u ebda ġbija ta' ebda ħaġa li hemm fl-għoli tas-sema, jew isfel fl-art, jew fil-baħar taħt l-art. La tmilx qudiemhom. Għax jgħid fil-paġna l-ħażina. Arem il-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Alla rid iġarrab lil Abraham u qallu Abraham u wieġbu hawn jien u qallu aqbad lill-ibdek il-waħdini li ntħobb lill-Iżak u mur lejn l-art ta' Morija u hemm offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq fuq waħda mill-għoljiet li jien se ngħidlek. U waslu fil-post li kien semmilu Alla u Abraham met idu qabad is-sikina biex joqtol il-libnu. U sejjaħlu l-anġlu tal-mulej mismawit u qallu
Abraham, Abraham, u dan wieġbu hawn jien u qallu la tmiċ idek fuq iż-żagħżugħ u tagħmillu ebda ħsara għax issa naf li inti tibża minn Alla u ma ċaħħatnix minn ibdek il-waħdini. U Abraham refa' jnejh, ta' ħarsa madwaru u ra muntun warajh maqbut minn qrunu fil-frijaj. U Abraham mar u qabad il-muntun u offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq minn flok ibnu. U għat-tieni darba l-anġlu tal-mulej sejjaħ lil Abraham mismawit u qallu naħlef fuq ruħi, oraklu tal-mulej. La darba int għamilt ħaġa bħal din u ma ċaħħadnix minn ibnek il-waħdini, jien imbirkek żgur u nkattarlek sewwa lil nislek bħal kwiekeb tas-sema u bħal ramel f'xatt il-baħar u nislek għad jirebwi l-edowa tiegħu u jidbirku b'nislek il-ġnus kollha tal-art tal-li smajt minn kemti il-kelma tal-mulej. Rodu ħar lil-Alla. Salm sponsorjali, jien nimxi qudiem il-mulej fart il-ħajjin, ngħidu flimkien, jien nimxi qudiem il-mulej fart il-ħajjin. Bqajt nemmen imqarmet għedt, jien imdejjaq ħafna. Għażiża f'għajnejn il-mulej, il-mowt tal-ħbieb tiegħu, ngħidu flimkien, jien nimxi qudiem il-mulej fart il-ħajjin. Iva mulej jien qaddej tiegħek bin il-qaddejja tiegħek. Int ħallejt li l-irbit tiegħi lilek nofri sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr u isem il-mulej insejjaħ, ngħidu flimkien, jien nimxi qudiem il-mulej fart il-ħajjin. Intemm lill-mulej il-wedid tiegħi quddiem il-poplu tiegħi kollha fil-btieħi ta' dar il-mulej ġo nofsok Ġerusalemm, ngħidu flimkien, jien nimxi qudiem il-mulej fart il-ħajjin. Tin Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, jekk Alla umana, min jista' jkun kontra tagħna? U li lanqas l-ibnu stess ma ħafira, imma taħ għalina l-koll, kif ma jagħtinix ukoll kollox miegħu? Min se jakkuża l-mażolin ta' Alla? Alla stess u dak li jiġġustifikahom. Min se jikkundannahom? Kristu Ġesu li miet jew aħjar li qam mill-imwiet jinsab fuq il-lemin ta' Alla u li jidħol għalina. Il-kelma tal-mulej. Ummu bil-wifqa. Min ġo sħaba kollha dawl instama' leħen il-missier jgħid, dan hu ibni il-Aziz li fih sibt il-għaxqa tiegħi isimgħu lilu. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu ħamiegħu lil Pietru, lil Ġakbu u lil Ġwanni tellaħħom weħidhom fuq muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Il-biesu sar abjad u jammeġ bdija li tal-għaġeb. Ebda ħassiel fid-dinja ma jista' jġib il-ħwejjeġ bojod daqshekk. U derilhom Elija ma' Mosè jitkellmu ma' Ġesu. Qabad Pietru u qal lil Ġesu, Mgħallem, kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellgħu 3 tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Dan qalu għax ma kienx jaf x'jaqbad jgħid bil-biża' kbir li waqa' fuqhom. Imbagħad ġiet sħaba u għattietom u min ġo sħaba insema' leħen jgħid, dan hu ibni l-Aziz isimgħu lilu. Minnu fih
taw ħarsa madwarhom u maraw li l-ħadd iżjed magħhom ħlief lil Ġesu waħdu. U huma neżlin minn fuq il-muntanja tawhom ordni biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li kienu raw qabel ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Huma żammew kollox moħbi, iżda bdew jistaqsu lil xulxin x'kien ifisser tqum mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Il-ħadd li jgħadda l-ewwel ħadd tar-Randan, jekk tiftakru tajjeb, rajna lill-Ispirtu li jieħu lil Ġesu fid-deżert biex hemmhekk fid-deżert huwa jagħmel mument fejn jiltaqa' mal-Missier. Imma fuq kollox jiġi jittentat u jirbaħ lit-tentatur lill-qalliq għax Ġesu jafda fil-Missier. Illum għandna xi ħaġa ferm isbaħ u aqwa. L-ewwel qabel kollox diġà irid jgħidilna fejn se twassalna il-mixja tagħna flimkien ta' dan ir-Randan. Se twassalna biex aħna niġu trasfigurati. Il-kelma trasfigurati tfisser mibdul. Biex aħna niġu mibdulin fi Kristu. Jekk tiftakru aħna għedna li ir-Randan huwa mixja flimkien fejn jiena u int inħalli lil Kristu imexxini. Ħafna drabi aħna fil-ħajja tagħna nagħmlu l-kontra. Naħsbu li jien kapaċi mmexxi lili nnifsi. Li jien naf dak kollu li għandi nagħmel. M'għandu jindaħal li ħadd. Ir-Randan huwa żmien fejn Alla aħna nħallu lil Ġesu imexxina. U għalhekk il-Vanġilu tal-lum jibda b'din il-frażi sabiħa. Ġesu ħamiegħu lil Pietru u lil Ġakbu u lil Ġwanni. Huwa Ġesu li jieħu lil dawn id-dixxipli miegħu. U jtellaħħom fuq muntanja għolja. Din il-muntanja li skont it-tradizzjoni hija t-Tabor fl-art imqazza hija l-ogħla muntanja tal-Galilea. Smajna l-ewwel qari li jirrakkonta il-ġrajja ta' Abram u kieku bqajna naqraw il-Ġenesi imbagħad wara li jipprovdilu il-muntun jgħidilna u dik il-muntanja il-Ħoreb bdiet tissejjaħ il-muntanja għax fuq il-għolja Alla jipprovdi. Ġesu irid jaqtana għal ftit mumenti. Irrid jieħodna miegħu fuq il-għolja għax fuq il-għolja aħna nistgħu nagħmlu esperjenza tal-imħabba tiegħu. Fuq il-għolja rajnieh il-Ġesu fil-Vanġeli kemm il-darba kien jinqata' min-nies mid-dixxiepli u jgħaddi l-irjieli jitlob fid-dialogu mal-Missier. Illum dan it-tieni ħadd għandna r-rakkont kollu tat trasfigurazzjoni. Ġesu li juri lid-dixxiepli il-verità tal-ħajja. Aħna ħafna drabi naraw biss il-qoxra ta' barra, imma mhux is-sustanza. Għalhekk Ġesu jitbiddel qudiemhom. Imbagħad fl-aħħar jgħidilhom u qabel ma jien ngħaddi mid-tbatija tgħidu l-ħadd b'dak li rajtu.
Għaliex aħna jiena u jent quddiem id-dbatija jiena naħseb u nibda nemmen li m'hemmx triq oħra. Li għalija spiċċat id-dinja, li għalija spiċċa kollox. Ġesu quddiem dawn id-dixxipli jurihom fejn twassal anke is-sagrifiċċju id-dbatija. Id-dbatija titrasfigurak, tibdlek. Fiżikament aħna ngħidu tibdlek għall-ar mhux għall-aħjar. Imma dik id-dbatija li nħalluha tiġi jimdawla mid-dawl ta' Kristu tibdilni għall-aħjar, tatini l-qawwa, tatini s-serenità, tatini l-qawwa biex bħal Pietru ngħidlu ħantellaw tlettinet kemm hu sew li qegħdin hawn. Kemm hi kelma vera. Meta jiena u jent inħossni sew verament. Meta nħossni qrib Alla. Meta nintebaħ li Alla hu qrib tiegħi. Meta nduq l-imħabba tiegħu. Fuq kollox, meta jien nisma' u ngħix il-kelma tiegħu. Għandna ħafna xi tellifna eżies fil-ħajja tagħna. Qegħdin ngħixu ħajja traxnata, m'għandniex ċans niefqu, m'għandniex ċans nitkellmu. Jien nirrifletti xi ħaġa li min jaf kemm tiġrielna illum. Tkun għaddej fit-triq u forsi hemm persuna n-naħa l-oħra li tafa u ħbieb aqqas biss isselmilha, aqqas biss tittendi bija għax int mifxul fuq il-ħsibijiet ta' moħħok. Imbagħad forsi tiltaqgħu tgħidlek il-bieraħ rajtek. Fejn? Jien ma rajtikx ta' m'għandi bik. Sellimtlek u inti bqajt għaddej. Ma jiġrulkomx dawn l-affarijiet f'ħajjitkom? Jien spiss tiġrili. Għax qegħdin niġu imkaxkrin eżies. Aħna stess qegħdin intaqlu il-ħajja tagħna. U għalhekk dan il-mument fejn Ġesu jieħu il-Pietru l-Ġabu u l-Ġwanni qed jaqtagħhom mill-ħajja, mir-rutina ta' kuljum, mill-ġirja ta' kuljum. Imma mhux biex jaqtagħhom mill-ħajja, jieħodhom għal ftit mumenti. Biex inti f'dawk il-ftit mumenti li tgħaddi tirrifletti ftit u tintebaħ. U biex nuża l-kelma hekk ta' żminijietna terġa' tiċċarġja il-batterija ta' ħajtek. Infatti wara li jurihom id-dawl tiegħu, il-glorja tiegħu li tiġi minn min jisma' l-kelma tiegħu, xi jiġri? Jerġa' jniżilhom saqajhom mal-art fil-ħajja ta' kuljum. U dan aħna nistgħu nagħmluh eżies. Il-Knisja fil-liturġija tagħha tagħtina ċans nagħmluh dan il-mument. Tafu meta? Il-ġurnata tal-Ħadd. Jekk tirriflettu ftit, id-dinja sfrenata anke din ipprovat u qiegħda tipprova u l-ħin kollu tiċċalenġjana biex tisir ilna il-ġurnata tal-Ħadd. Il-Ħadd aħna nsejħulu jum il-mulej. Il-jum fejn il-mulej jistedinna biex nitilgħu miegħu, noqogħdu ftit miegħu. U allura ieqaf mix-xogħol tar-rutina ta' kuljum. Għati ftit ħin lili u isma' l-kelma tiegħi li rrid nagħtik. Biex din il-kelma tiegħi iddawwal il-ħajja tiegħek.
Għatini ftit tal-ħin u għaddi ftit ħin miegħi biex tintebaħ li aħna l-kol taħt sħaba waħda, taħt il-kappa ta' Alla li jrid jiġborna fl-imkien bħal familja waħda tiegħu. Sejb ftit ħin il-ġurnata tal-ħadd u għaddija u ddedika lill-familja tiegħek. Mhux lid-divertiment bla rażan. Mhux tivvinta iżjed xogħol għax m'intix kapaċi tagħmel 10 minuti jid-dar. Imma tgħidli, imma jien mhux għall-familja qed nagħmlu. Il-familja m'għandix bżonn il-flus tiegħek. Il-familja għandha bżonn lilek. Jien niftakar fi ġrajja ċkejkna li ġrat li qiegħed għand familja kont għadni l-Italja u l-missier kien għaddej dejjem ħajja sfrenata u l-tifel iċkejken tiegħu hekk biċċajt qed ngħidlu issa inti ħassir bħal missierek u x'hekk la tikber. U r-risposta tiegħu taf x'kienet? Mhux hekk. Missieri qatt ma jkun id-dar. Jiġi jinkun jien diġà dħalt fis-sodda. U jiġi jbusni meta qiegħed fis-sodda. Jien għandi bżonn il-ħin ma' missieri. Illum nistgħu ngħiduh mhux biss il-ħin ma' missieri, imma l-ħin ma' ommi. Għax anke l-omm toħroġ taħdem biex tlaħħaq mal-ħajja. Maħniex ngħidu li dan mhux utli. Imma huwa iżjed utli il-ħin personali li ngħaddu ma' xulxin. U waqbdu dak l-imbierek mobile u waqfluh x'in tidħol id-dar. U mhux tibgħat qiegħed fid-dar u tibgħat il-messaġġi mill-mobile lil żewġek jew lil uliedek li qegħdin fl-istess dar. Tħallu l-ħadd jidħol bejnietkom. Ir-relazzjoni ta' imħabba, ir-relazzjoni vera tikber u tissaħħaħ meta aħna inħarsu lejn wiċċ xulxin. Kif id-dawl tal-wiċċ ta' Kristu idda fuq l-Apostli, hekk ukoll jeħtieġ li aħna nħallu id-dawl tal-Mulej Ġesu jiddi fuqna fuq wiċċna. Li aħna nħallu l-imħabba tiegħu idgeżwirna u sħaba kollha dawl għattietom. X'inhu dan id-dawl? Huwa id-dawl tal-imħabba ta' Kristu. In-nisrani l-ħadd dan huwa l-jum tal-ħadd, il-jum tax-xemx, il-jum tal-ġimgħa, l-ewwel jum tal-ġimgħa, hija l-ġurnata fejn aħna nagħmlu u nsaħħu ir-relazzjonijiet ta' imħabba veri ma' Alla u ma' xulxin. Għax matul din il-ġimgħa, matul il-ġranet tal-ġimgħa, żgur li jiddajfu. U għalhekk hemm bżonn li aħna nieqaf u ngħid issa dan il-ħin ħan iddedikah għal Alla. Issa dan il-ħin ħan iddedikah għal familja, għal xulxin. Il-jum tal-ħadd eżiż huwa l-jum tal-mulej, imma daqshekk ieħor huwa il-jum tal-familja li tiltaqa' flimkien. Hekk biss eżiż aħna wkoll nistgħu niġu ittrasfigurati, mibdula. Hekk biss jiena nista' nibdel l-iskora nervi li jien tabbejt bija matul il-ġimgħa. Mhux billi nwadbu, ingorru għal xulxejn, imma billi inħarsu lejn wiċċ xulxejn
nitkellmu ma' xulxin u nitkellmu ma' Alla. Billi aħna wkoll nagħtu ħin lil xulxin biex nisimgħu il-kelma ta' Alla u nisimgħu il-kelma ta' xulxin. Nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kull der u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Krist, ibew waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum għamin bejn umwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu u Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum meqjum imweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżies ejjew aħna l-koll li nduru lejn il-Missier li batilna lill-libnu biex ikun id-dawl tal-ħajja tagħna u jagħtina s-salvazzjoni. Nitolbu u ngħidulu flimkien: salva il-mifdijin tiegħek Mulej, salva lill-mifdijin tiegħek. Għall-mexxejja tal-Knisja biex ma jibdewx jaqdu il-ministeru tagħhom li jwasslulna l-kelma tiegħek nitolbu. Għall-mexxejja tal-ġnus biex jaħdmu tassew biex kull bniedem jikseb u jgħix id-dinjità tiegħu nitolbu. Għall-morda tagħna biex fid-tbatija tagħhom ma jħossuhomx abbandonati, iżda jsibu persuni li jagħmluhom il-kuraġġ, li joffrulhom l-imħabba tagħhom, jaqduhom biex jaqdu id-tbatija tagħhom ma' dik ta' Kristu u hekk isibu l-faraġġ u l-qtama nitolbu. Għalina l-koll biex il-kelma tal-Vanġelu li l-Knisja tatina narfu nilqowa biex hekk iddawwal il-ħajja tagħna nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla inti Missier twajjeb li ma ħlistiex lill-ibnek il-waħdieni imma offrejtu għalina l-bnedmin. Qawwina bil-qawwa tal-kelma tiegħu għax il-kelma tiegħu hija dawl għal kull min jilqagħha. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-vittma li sejrin nofrulek mulej tnaddafna minn ħtijietna, tqaddisna fir-ruħ u l-ġisem biex niċċelebraw kif jixraq il-misteri tal-Għid bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu siedna. U ħabbar il-mewt tiegħu lid-dixxiepli u fuq l-għolja imqazza u rihom is-sebħ tiegħu biex kulħadd jaraf tajjeb li l-glorja tal-qawmien għall-ħajja tinkiseb permezz tal-passjoni kif xetu wkoll il-liġi u l-profeti. Għalhekk, flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bagħti ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrit għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu.
Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritjent kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dunubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mednub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw il-għina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu jħarisni.
جنبي nitolbu. Bil-ħrara kollha nroddulek ħajr mulej għal din it-qarbina li għamilna li bija sa minn din id-dinja stess tatina sem mill-ħwejjeġ tas-sema bi Kristus jedna. Xtejn għamlikom żewġ avviżi, hekk il-Vanġelu tal-lum kien ċar isimgħu lilu. Hekk is-Santwarju ta' Pino qegħdin nofru mument fejn aħna nistgħu nisimgħu il-kelma ta' Alla. Dan qed isir kull nhar ta' erba' fid-9 ta' filgħodu jew fis-7 ta' filgħaxija. Kien ħeġġukom kulħadd jista' jażel l-aħjar ħin għalih. Ikun hawn meditazzjoni ta' nofsija bew wieħed u ieħor jew inqas fuq il-kelma ta' Alla. L-erba' kull nhar ta' erba' fid-9 ta' filgħodu jew fis-7 ta' filgħaxija. Kull nhar ta' ħadd ukoll qiegħda ssir matul il-għolja ta' Ammar il-Via Sagra. Din tibda fit-3:30 minn fuq it-suntier tas-Santwarju. Però kif tafu minħabba il-maltemp tal-lum il-Via Sagra illum ma hijiex se ssir tul il-għolja ta' Ammar. Ssir imbagħad bħall-lum 8 ijiem. Imma dejjem il-ħdud kollha tar-Randan fit-3:30. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.